Ferba deċiżjonijiet maħuda mill-awtorità tax-xandir. Il-PBS irreġa' nstab ħati kemm li xandar reklamar politiku partiġjan li jikser l-obbligu tal-imparzjalità u anka li kiser direttiva tal-awtorità tax-xandir dwar ir-reklami tal-budget wara li l-Public Broadcasting Services baqa' jisfida anke l-ordni tal-qorti u baqa' jxandar reklami politiċi. L-awtorità tax-xandir ordnat lill-PBS biex ma jxandar l-ebda reklam dwar il-budget mingħajr l-approvazzjoni tagħha. Il-PBS kien kiser din id-direttiva diversi drabi u għalli kien stabħati wkoll tal-li xandar dawn ir-reklami illegalment. Il-PBS kien immultat 20,000 ta' euro brabta ma' kull waħda minn dawn l-akkużi b'riskju li dawn jitħallsu mill-but tal-poplu Malti wawċi u mhux minn min kiser il-liġi. Partit Nazzjonalista issa appella li dan ma jsirx. Barra minn hekk il-bulettin ta' TVM kien difendin l-aħbar fl-aħbarijiet ta' 8 ta' flaxija tiegħu billi xandara lejlet il-miliet propju fit-8:30 lejn it-tmiem tal-bulettin. L-aħbar inqrat b'mod li ma jifhimha ħadd bl-ebda referenza għal x'kienu l-każi li l-PBS instab ħati tagħhom jew li kien il-Partit Nazzjonalista li resta dawn l-ilmenti. Il-Partit Nazzjonalista qal li Robert Abela għaxu dajjef qed jibqa' jġiel l-PBS jikser il-liġi billi xandar reklami ta' propaganda favur il-Gvern Laburista illegalment. Intant il-Partit Nazzjonalista insista li se jkompli jieħu l-miżuri kollha meħtieġa biex Robert Abela u l-Gvern tiegħu jieqfu jużaw l-istazzjon li suppost huwa tan-nies daqs li kieku huwa Super 12.